bist thou atten in selk sharatana in hosalina andek tifkirit blan ta kalipso ta sheriu taninu tal chikanti ale dem ftalie Sant' Anton, San Paolo e Nazareno U Kneyes bih mibnia fi luptiek Juruna bin Shar Kemin Sharin Palahua Yin Sabul Kol Ma'uda Flim Kenniek Gantija l-arta xerriju daktaninu, l-arta kalipso, il-mitħnak ta' kola, Mars għal-fornu l-ramla l-ħamra, il-xara u il-tempju monumentali, kollaj faħru, kollaj selmu l-bambina. Illum id-dinja kollha tifraħ. Illum twelded inna tarbija. Twelded inna Marija. Kollok kemm int sabiħa. Intajtna lil-Ġesu, is-Salvatur tad-dinja.
565 l-assedju l-kbir ta' Malta. Il-qawwa tal-flotta torka kontra l-kavallieri ta' San Juan u l-Maltin minn qalbna l-bambina tlabna. Settembru 1565 waslet ir-rebħa fuq l-għadu Evini. Darboħra Malta tagħna sfat fin-nira tal-għadu u ħelwa bambina paċi għadina. Il-jum ta' 8 ta' settembru 1943, kif il-bambina kienet fuq iż-żuntir ta' Knisja, instemet lajta ta' rebħa lill-Italja ċedin. Vittoria, vittoria! Grazzi, Marja bambina! Illumawna ħna bambina, nixtiequ nuru li aħna nħobbuk. Nejni l-ek tempju li l-ilek id-dedikajnieħ. Nejn ta' settembru 1973, jum l-inkoronazzjoni. Maqlub tagħna o bambina, il-kuruna rrid nantuk, biex fuq rasek tibqa' tixhed kemm tassew aħna nħobbuk. Dan hu jum twelidek bambina. Il-jum ta' Malta rebbieħa, il-jum nazzjonali, jum li għamilna tant kburin biex nerġgħu nitolbuk u ngħidulek, grazzi Marja bambina, aħna lilek inħobbuk.